Nilqawkom eżiz aħwa YouTube, Facebook u televizjoni nilqawkom fostna. Grazzi mulej, għajni tolbu fl-imkien. Għajni tolbu fl-imkien. Mr. Addis ringrazzjawk li inti ħatkellimna mill-kelma tijak u bl-Ispiritu Santu. Irċivi mulej glorja u tifħir. Kellem inti mulej Addis minn fommi u kellem lil-poplu tijak mulej. Spiritu Santu hu over. Għatina revelazzjoni tal-kelma tijak f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Morru fi ktib ta' Mattew kapitlu 6. Mattew 6. Mattew kapitlu 6. Halleluja. Illum ħankellimkom, isimgħuni aħna bħalissa tnejxu fi żmien importanti, kruċjali. Jista' jkun li aħna l-ġenerazzjoni li naraw il-miġġja ta' Ġesu Kristu. Jista' jkun li aħna l-ġenerazzjoni li naraw it-tribulazzjonijiet jew il-tribolazzjonijiet il-kbar. Kwalinkwa żmien temmen li aħna qegħdin fih, fl-Ispirtu tiegħi u dak li nilemmen l-Ispirtu Santu ilu jitkellem daw l-aħħar 3 xhur qabel ma bdiet il-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna. Ħanaqralkom malajr Mattew 6. Illum, jekk hemm xi ħaġa li nemmen il-mulej jixtieq jgħid lill-poplu tiegħu, River of Love u dawk kollha li jissejħu Kristjani nsara madwar Malta u Għawdex. L-importanza tat-talb. Kemm huwa importanti u kruċjali li l-poplu talla jitlob u jekk trid tara differenza f'ħajtek, f'pajjiżek, itlob. ċertu affarijiet li ħanejt mhumiex ġodda, imma hemm bżonn jiġu refreshed. ħanaqralkom Mattew 6 minn vers 5. ħanejt ismaw dal-statement li ħanejdilkom. ħanejda bl-Ingliż u bil-Malti. Many Christians use prayer as a band-aid. Jesus did not teach the band-aid prayer concept. Ġesu, ħafna Kristjani jitolbu biex jifejqu xi ħaġa, jew jiffiksjaw xi ħaġa, jew jirranġaw xi ħaġa, qisu dik l-istik tal-band-aid l-ewwel weġġajt u mbagħad poġġejt band-aid fuqha. Dak mhux it-talb li Kristu għallimna, imma l-maġġoranza tal-Kristjani jekk jitolbu. Kristu għallimna biex il-qasma ma sirx, il-weġa ma sirx, biex il-ferita ma seħx. Ġesu jgħallem biex ċertu affarijiet jiġu prevenuti, prevented, mhux li jseħħu u mbagħad nitolbu. Kemm minnkom temnu li Alla tiġa jaf il-futur? Temmenu ma temmenix, Alla diġà fil-futur. Issa, fil-ktib ta' Amos, kapitlu 3, vers 7 jew 9, il-Bibja tgħallem anke infatti Ġesu jgħallem għadi, Ġesu Ġwanni 15 jgħid, dak kollu lil mussier tagħni
U dak kollu li l-missier orjeni, jien orajtulkom. Jien samtu ma'kom. Il-Kristjan suppost jokkupa l-offiċju ta' Ġesu. Għax aħna noperaw fi Kristu. Għattifmu sissa? Jina u inti noperaw bħal Kristu fuq din id-dinja. Meta ngħidu fissem Ġesu, ma jfissirx li inti tgħid ruxma ta' kliem u mbagħad fl-aħħar tas-sentenza tgħid fissem Ġesu. Fissem Ġesu isimgħu għażil. Ifisser li jien dak li qed nitlob daqs li kieku Ġesu qed jitolbu. Issa Ġesu jallimna kif nitolbu, però hemm kunċett li ilu ħafna jbaqbaq fl-ispirtu tiegħi u li nara ħafna Kristjani ma jitolbux hekk. U dik hija il-kunċett tat-talba tal-missierna, ma ħammorru hemm, morru vers 5 l-ewwel. Meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiġġ ieħor. Għax dawk jħobbu joqogħdu jitolbu bil-wifqa fis-sinagogi u fis-salib it-toroq biex jidhru. Ġesu hawnhekk ċanfar mhux għax jitolbu fit-toroq, għax jitolbu l-iskop huwa biex jidhru. Quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġew ħaduh, iżda int meta titlob idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa. Għalaq il-bib warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħbi. Issa xi kultant sfortunatament aħna naqgħu f'pattern. Jekk inti tneħħi l-kelma talb mill-bibja u tgħid il-kelma tikkomunika jew titkellem ma'. Meta titkellmu malla, la qed titkellmu ma' missierkom, ma' min il-missierek ma tkunx treddinlu u laqqas tgħidlu retorux ma' ta' repetazzjonijiet bla sens bħalma jagħmlu l-pagani u anke xi ħud taħt titlu Kristjani. U laqqas qed jirrealizzaw li għadat jitkellmu malla wiċċ in wiċċ. Imma kellmu bħala missierek. Tkellem miegħu, komunika miegħu. Għax missierek li jara dak li hu fil-moħħbi, fejn hu moħħbi? Fejn hu pastor? Fejn qed moħħbi? Qiegħed moħħbi fl-ispirtu. Għalhekk jgħidulu misteru. Ma once li jiġi revelat, jissejja revelazzjoni. Jina u inti, ġejn, aħna nissejħu fl-ewwel Korintin kapitlu 4, nissejħu ministri li ġejna fdati bil-misteri. Għax lilkom ġiet mogħtija li tkunu tafu l-misteri ta' xiri Alla jagħmel fis-saltna tiegħu. Imma dawk li huma ta' barra dawk ma jistawx jisiru jafu, ma li intkom suppost tafu. Jiġifieri l-Kristjan mhux suppost jimxi fid-dlam, imma jimxi jaf x'inhu għaddej, x'inhu jsir u kif jgħidu bl-Ingliż what's cooking. L-element ta' sorpriża mhuwiex għall-Kristjan, l-element ta' sorpriża huwa d-dinja. Meta jiġu l-affarijiet madwarek, jien min is-sorpriż għax l-Ispirtu tal-Alla jkun diġà indikaħħom li warjhom li minn qabel. U dak mhux għax inti tokkupa xi uffiċċju, la ta' profeta u laqqas ta' apostlu, tokkupa l-ikbar uffiċċju li sejjaħ Wilt Alla, Son of the Living God. Alla l-missier jaqsam is-sigriti ma' wliedu. Amen. Jien hemm affarijiet li jien l-ulied il-Ġose għal-Mikajas li l-om bisnej, dom u lebda wieħed minnkom. Bħal kull missier li jaqsam ċertu affarijiet ma' missier ma' uliedu. U bħal ma' l-ulied ċertu affarijiet jaqsmuhom biss ma' l-papa. Mhux ħajmur jgħidu l-om li tfal tal-iskola. Allura jiena u inti moħħkom hawn għax l-Ispirtu tal-Alla titkellem. Jiena u inti qatt m'għandna ngħixu fis-sorpriża. Le.
Entom taraw xinu ġej. Mela, inni naf li xinu ġej. Allah jbirek inti kollox taf. Le, naf li dak li jaf kollox. U dak li jaf kollox kienet l-għażla tiegħu li dak li jaf jaqsmu ma dawk li huma tiegħu. Ma uliedu. Ma dawk li hu jista' jafda. Għax l-Iskrittura tgħid fis-Salmi 24 is-sigreti tal-mulej jaqsamhom ma dawk li huma intimi miegħu. Ma dawk li magħhom għandhom patt, mad-dinja m'hemmx patt. Għalhekk meta xi ħadd jgħidlek li Alla qatt ma jismani, ma tantx huwa sinjal tajjeb dak. Dak ifisser li inti laqqas Alla laqqas jafek lilek. Meta xi Kristjan jiġi jgħidlek Alla qatt ma jismani lili, mela ħa x'tagħmel. L-ewwel nett twilet minn ġdid, mbagħad jibda jisimek. Għax l-Iskrittura tgħid li Alla ma jismax il-midneb. Tafu dak li tgħid l-Iskrittura? Find it for me, brother. My dear brother Altin. God does not hear sinners. Alla kemm darba dni għadi, imma qiegħda fl-Iskrittura sew fil-Vanġelu u qiegħda fit-Testament il-Qadim. Fejn l-Iskrittura tgħid li l-unika talba li Alla jisma' lil midneb x'inhi? It-talba tas-salvazzjoni. Mulej salvani. Ġvanni 9:31. Alla ma jismax it-talb tal-midnbin. Alla jisma' t-talb tal-qaddisin. Mela jekk jiena u inti irridu naraw differenza f'Malta, fir-Russja, fl-Ukrajina, l-Prim Ministru ta' Malta ma ħajġiba. U laqqas il-Prim Ministru tal-Ukrajina, imma ħajġibu għan-nies li għandhom patt ma' Alla, in-nies li għandhom patt, in-nies ta' intimità ma' Kristu, in-nies li għandhom l-Ispirtu tal-Alla, in-nies li meta jsejħu Alla jgħidulhom ejn li ibni. Qed tifhmu? U l-isfortuna, peress li ħafna Kristjani m'għandhomx din ir-revelazzjoni, allura ma jitolbux. U Alla jgħid, dar tiegħi irrida tkun dar it-talb. U l-inqas ħaġa li l-Kristjani jagħmlu believe it or not, jitolbu. Jitolbu aħwa. Lejna nitlob ta' waħdi, tajjeb li titlob waħdek ma tirreplejsa qatt li inti tiġi maħutek fejn hemm il-għaqda, fejn hemm il-xirka, fejn hemm il-preżenza tal-Alla u fejn kollha qegħdin fi qbil ma' Alla biex dak li hemm fis-sema iseħħ fuq din l-art. Halleluja. Xi ħadd riċenti smajtu jsaqsi lill-mulej, propja kien hemm mara tal-mulej li jiena nirrispetta u nonora. U saqsewa, imma jekk aħna nitolbu, nistgħu niskanzawhom ċertu affarijiet. U kombinazzjoni saqsejta lil mulej jiena fit-talb tiegħi xi waqt nitkellma, isma' by the way jien ma nitlobx. Jien ġast qiegħed kontinwament f'komunikazzjoni magħha, kontinwament. Inti lil mara titloba jew kellimha. Il-mara tiegħi qatt ma nitlobha. Nitkellem magħha. Mhux nitlobha. L-missieri tad-dinja ma konx noqgħod nitolbu, nkellmu. Il-missieri tas-sema ma konx noqgħod nitolbu, nkellmu. Għandi komunikazzjoni, għandi xirka, għandi nitkellmu u jkellimni. Dal-lejl ma jagħmililix ta' spiss u nirringrazzjah għax inħobb norqod. Imma dal-lejl għallimni fil-5 u tlabt. Qomt fil-5 u tlabt. Issajna nirringrazzjah għandi don norqod tajjeb ħafna. Il-babies jgħiru għalija, mhux bħal babies norqodin. Il-babies jgħiru kif norqodin. Sissimawa, it-talba tal-missina li għandna ħafna nsara jgħiduha bħal pappagal msiken. Għax hekk jafu, imma jalla l-Ispirtu Santu jinvadilek l-screen. Sew tal-smartphone, tal-dumbphone, tal-television u whatever tal-laptop tew xettara, ħaj invadilek l-screen l-Ispirtu Santu b'revelazzjoni.
Meta Ġesu qal lill-poplu tiegħu ma jitolbux bħal pagani, jiġifieri l-pagani Alla ma jisma'homx. Anke jekk jgħiduha 50 darba Alla qalhom xorta mhux ħadd nisimek. Anke jekk tgħidha 50 darba kuljum u żebbeġ, xorta għalhekk xorta mhux ħansimek għax int pagan. Jiġifieri m'għandix obbligu miegħek. Meta jien għandi patt, tfisser jien għandi obbligu. Jien lejn Alla u Alla lejja. Issa, ċertu demonju reliġjużi jibdew jmanifestaw. Meta inti għandek patt, tifhem x'inhu patt biex tifhem il-klim tal-kelma, għax il-Bibja huwa patt antik u patt ġdid, huwa ktieb ta' patti. Jiġifieri Alla wedek u la wedilek ekku. Amen? Imma sfortunatament għandna ħafna, we have a lot of unbelieving believers. Hallelujah. Amen. U Ġesu jgħidlek, iżda inti jidħol u itlob tkellem mal-missier fil-kamra f'intimità, fil-ħin li għandek waħdek. Hawnhekk qed jitkellem meta int għandek relazzjoni tiegħek inti ma' mal-mulej. Ara il-bib warajk, jiġifieri neħħi kull distraction, dik fisser da. Neħħi d-distrazzjonijiet. Neħħi l-Facebook, neħħi Twitter u neħħi kull ħaġa oħra. Għala il-qattus barra fil-bitħa. Sakkar il-kamra, ħalli tfal barra. Għajdlhom bħalissa tkellimniex. Għandi l-ġuħ, sum, si oħra. M'intix ħatmut bil-ġuħ, sum. Mela. Ma għandu għatmannu natajtu li l-moment li tamel biħsib tibda titlob, kollox jibda jċempillek, jibda jċemplulek. Dak li għatma kelmuk jibdaw bulek il-messaċ. Kizan kelmek ma lissa, nisan ċempillek issa. Iwa, issa? Il-lallu ballu kem jemmen fiq it-talb id-demonju? Amen? U missirek jara li ju fil-moħbi, ara missirek, imma jidkun missirek biex jara. U jrodlok, imma u intom nitolbu, toqdux la balbu l-pagani. Daw minn għal-jom li iktar ma jgħidu, iktar jinstemu. Għajsi saħwa, meta int għandek relazzjoni ma xaħat, relazzjoni intima, ma għandekx għal-fejtajt ħafna klim. Anzi, supposti f'modi, għal-kristjani biex jifmu iktar, jekk inti għattajt l-istess kelma over and over and over again, u inti tajt imma Alla għatma jismani, mela għatma jisimek, għax kull kelma li inti għattetta fid-dubju, u kull kelma inti tajt il-lat, tajt bil-fidi li tammel Alla samak. Tibqax tajt Alla ma jismanix? Mu sinjal tajjeb għalik dak li Alla ma jismakx? Alla dejjem jisimak għax mux trux, jista' jkun li jatkelmek u int m'intix jisimaw. U ħafna drabi jekku għal-kas. Għax hemm affarijiet li lilek jiġbu jagħmluk trux u l-ispirtu tal-Alla ma tibqax jisimaw. Bħal nuqqas ta' maħfra, rebellioni, gburija, ejra. Daw kollha huma shutters tal-bibien. Anyway. Tkunux bħalhom għax missierkom jaf x'għandkom bżonn qabel ma titolbuh f'duq dak li għandkom bżonn. Għalhekk ma titolbu, itolbu hekk. Dik hemm il-darbetta, di ma jfissirx taqbad dit-talba u tgħidha 5 darbit jew 50 darba kuljum. Itolbu hekk tfisser ħantikom eżempju kif għandkom titolbu. Number 1, missierna. Li jinti fismawiet jitqaddes ismek. Emmek aħna tinfaħruħ il-Alla, għetin qadsuħ, għet nolluħ. U meta tolli l-Alla, minn flok li bl-ewel tibda tolli il-problema tiċkin ħafna meta l-Alla tolliħ. Amen? Jekk inti tibda bil-problema, imbat Alla tijak jibda vera jibda jider bambin. Li għandu bżon il-gugu u l-bennina. Ma meta tibda tolli l-Alla, mbagħad tibda tgħid x'inhi l-Ukrajina u r-Russja. X'inhi huwa Eżajja kapitlu 40 u 41. Trab fidejn Alla. Traba. In-nazzjonijiet huma bħal traba fidej Alla.
kemm qed nutilizzaw dan il-kobor li ġimgħu l-inna. Kemm qed nutilizzawh. Taf għaliex il-Kristjani ma jtolbux? Taf għaliex il-Kristjani ma jidrux għat-talb? Ara ġejja xokk. Għax int ma temminx li Alla jisimek. Għax kieku temmen li Alla jisimek, laqqas tiqaf titlob. Allura n-nies jafu li saret rutina u allura x'ħammur nagħmel mhux ġej. Forsi ma tgħidix verbalment imma subkonxjament hekk temmen, għalhekk ma tiġix titlob. Għax kieku aħna nemmnu li dak li nitolbu jseħħu jsir, kieku Malta kemm differenti. Nirringrazzja Alla għal dawk li qabduha din rivelazzjoni. Dari hija dar it-talb jgħid il-Mulej Mattew 21:13. Jitqaddis isimgħuni di. Tiġi saltnata, kien qed titlob, qed titkellem. U lil Alla taf x'għidlu ħa tiġi is-saltna tiegħek u ħa tiġi ir-rida tiegħek dak li trid int, dak li hemm fis-sema ġibu fuq l-ard. Dak li qed ngħidu. Mhux xi talba ta' treddejni tallimna bajnejna magħluq ngħiduha bħal pappagal. ħanaraħħilkom bil-The Passion Translation. Our beloved Father, my beloved Father, dwelling in the heavenly realms, inti li tammer fir-realms tas-sema. ħatkun il-glorja ta' ismek, may the glory of your name be the center on which our lives turn. Ikun iċ-ċentru li ħajjitna fuqha tiddependi. Isma'wa, manifest your kingdom realm, immanifesta ir-realm tas-saltna, kulħadd jgħidha manifesta, immanifesta ir-realm tas-saltna li hemm fis-sema immanifesta fuq din l-art. Hemmhekk jibdew isiru l-mirakli. Jibdew is-soprannaturali jsir naturali. Hemmhekk in-nies jibdew jinħelsu mix-xaten. Hemmhekk l-għajnej jinfetħu, it-torox jibdew jisimgħu, it-sopob jibdew jiġru. Għaliex għax issa ir-realtà tar-realm tal-atmosfera soprannaturali tas-saltna fis-sema, inti qed tirrilisja, kulħadd jgħid tirrilisja fuq l-art. Dak tfisser it-talb. Li inti tirrilisja ir-realm tas-sema fuq l-art. Meta inti tara l-atti tal-apostli u ftit nies toddhom fuq idejk, redu u ġabu fix-xejn l-Imperu Ruman, l-ikbar Ruman qatt b'saħħtu fid-dinja. Kif illum il-ġurnata għandna miljuni kbar ta' hekk imsejħa Kristjani, lussu ta' knejjes u binjiet minn kull ta' denominazzjoni u kull stil u kull għamla u kull taste u kull flavor. U believe it or not, meta jiġu għat-talb il-biċċa kbira u ma vojta. Immanifesta s-saltna, il-realm tas-saltna tiegħek, manifest your kingdom realm, and cause your every purpose to be fulfilled on earth. U mulej għamel li kull skop tiegħek jiġi mwettaq fuq din l-art. Palma u fis-sema. Sena ftit, inti qed tgħid lill-Alla biex is-sema, ir-realm tas-sema jiġi fuq l-art. Ir-realtà tas-sema tiġi fuq l-art. Aħwa. Kemm minnkom temlu Efesin 2:6 bħala Kristjani, għax jekk inti minti Kristjan dan ma toċċalik. Efesin 2:6 xtajt. Aħna u għajjimna miegħu ma' Kristu Ġesu. Aħna ġejna mqajma miegħu ma' Kristu Ġesu.
u poġġina miegħu, Efesin kapitlu 1 vers 20 sa 22, fir-realm spiritwali fuq kull saltna, fuq kull seta u fuq kull qawwa. Stenna ftit. Moħħkom aqbdu għadi. Kulħadd jgħid kien ħanaqbad din ir-revelazzjoni. Mela meta nitolbu moħħkom aħna mhux qed nitolbu minn isfel għal fuq. Aħna qed nitolbu tiġa qegħdin hemm fuq biex nirrilaxxaw dak li hawn fuq. Hemm isfel. Jekk inti temmen li inti diġà xtajt ma' Kristu Ġesu, li inti ġejt imqajjem miegħu, impoġġi miegħu fuq l-ola sema seta u ħakma u qawwa u saltna miegħu ma' Kristu biex tirrenja ma' Kristu fuq din l-art. Jiena u inti suppost nirrenjaw fuq din l-art. Imma biex tirrenja fuq din l-art tkun qed tgħix fis-sema, jew kellha tkun qed tgħix ma' Kristu fis-smawi. Fis-sema mhux jiġifieri jew bro jew. Mhux hekk ta? Ġifieri jien ngħix konxju li meta jisimgħu moħħkom hawn. Meta nitkellem jien ma nitkellimx mir-realm tad-dinja, jien kliemi ħireġ mir-realm tas-sema. Għax Alla jrid ġisem biex dak li huwa fir-realm spiritwali jimmanifesta fir-realm fiżikali. Għaliex taħseb fil-Bibja tgħidlek Alla dejjem ifittex la u lem għad-dinja kollha biex jara kux ħajsib il xi ħadd li jaqbel miegħu. Xi tfisser jaqbel miegħu? Jiġifieri qed ifittex xi ħadd. Min ħajaqbel miegħi? Daw kollha titolbu li jridu huma la mhux irridu tiegħed jitlob. X'inti titlob in? Dawn nisboħ laqas qed jitlob lili, l-ommi u t-siti u l-kuġini u kollha. Insomma, mbagħad jgħid araw xi ħadd qed jitlob. Mela, peress li għandi bżonn ġisem, dak li ħanejlek jien ibni, inti li sjaħ fuq din l-art. Dak huwa t-talb aħwa. Dak huwa t-talb. Dil-ġimma saqsejt il-mulejtlu, ma mulejtlu ċertu professiji aħna nafu li jridu jseħħu. Xi jfisser għalina? L-inżul bin-nofs u x-xetan jgħidlu have your way, ejja, għax l-aħħar ta' dinja tidġiġerda waħda. Mela ejja, have your way. Ejja ħammurru lem. Oqtor x'mata miljuni tfaħħom l-infern għax wara kollox aħna għadin fl-aħħar ta' żminijiet m'hemmx tagħmelu għax il-profeziji jridu jseħħu. U jekk dak li qed taħseb inti biex il-profezija li hemm fil-Bibja. Dil-ġimgħa tkellimt ma' Ludi. U ħabib tiegħi huwa Ludi dedikat, ġifieri Ludi, mhux pretend Ludi. Ludi. Ludi minn Iżrael jitkellem bil-Ludi, jgħix fil-Ludija u jgħix ta' Ludi. U jgħix taħt il-liġi. Mhux xi ħadd Kristjan jipprova jgħix ta' Ludi, għall-Lud dik hija daħka fil-wiċċ, kun rispett u imħabba. Amen. Imma anyway, Ludi. Dan Ludi, għetlu xidillek xi tgħidli fuq il-Russja u l-Ukrajna, għalli dik mhux dik li iktar tikkonċernana aħna, għalli dik li iktar tikkonċernana huwa l-Iran. Għax ovvjament bib ma bib. Għetlu ma taħseb li dik hija il-profezija ta' Eżekjel kapitlu 38 u 39, għalli mhux bil-forsa. Għalli daqskemm hawn gwerer, daqskemm ilhom isiru gwerer, għallu mhux bil-forsa, għalli jista' jkun ħafna affarijiet. U tani opportunità biex inħares li ħabben perspettiva naqra differenti. Aħwa, jiena naf xi dejt il-profezija ta' Gog u Magog u li ġej armata minn nord, imma ma jfissirx li bil-fors dini. Ma ħafna Kristjani mid-dera teġaw nfaxxaw rashom, qalu dini. Mela lest il-pakkett ejja Abdul Bagali għax ġejjin da. Sejrin ejja l-ord, ejja ġej. U Ġesu qed jgħid ma ke. Jien poġġejtek biex inti titlob biex ir-rida tiegħi u s-saltna tiegħi timmanifesta fuq din l-art. Inti dak suppost qed tagħmel.
Mela toq tistenna ruxma ta' miljuni ta' nies imutu. Issa jiena ħanejdilkom x'naħseb jien. Di just x'naħseb jien. Jiena naħseb u nemmen jien, mhux bil-forsi temmnu għadi, li meta l-poplu Alla jisi ħanejdilkom aħwa, jiena nemmen li ċertu affarijiet id-lam jiġi mhux għax Alla jridi jiġi. Għax dawk li suppostu ma' dawl, mhux qed jagħmlu xogħol jiddu, mhux qed jagħmlu xogħolhom jiddu. Ġifieri meta jiġi l-ħażen, das kemm hawn ħażen, il-biċċa xogħol mhux il-ħażen ħażen minn dejjem kien hawn. Il-problema hija ħafna dawk li suppostu ma tajbin u qaddisin u suppost dawl meta jagħmlu xejn. Mhux qed jitolbu, mhux qed jirreleasjaw is-saltna u r-rida Alla fuq din l-art għax għalhekk suppost imsejħa da. Qed tifhmu aħwa? Allura nemmen li ċertu affarijiet ħajseħħu minħabba fek u nemmen li ċertu profesiji għaw xi ħadd jaf meta ċertu profesija bil-forsi titissejħ f'dik il-tali ġurnata? Ħadd ma jaf? Ħadd. Mela jista' jkun li ċertu affarijiet bit-talb jiġu posponuti? Jien hekk nemmen. Jiena nemmen li il-biċċa xogħol li taf x'inhi l-problema tiegħi? Li jiena nemmen dak il-Bibja tgħid. Għax kont it-tieni Kroniki 7:14 tgħid jekk il-poplu tiegħi li bih jissejjaħ ismi jumilja ruħu, ifittex wiċċi, idur mill-ħażen u jitlob. Ma jekk se naftit, ma jekk ikun il-gwerra tar-Russja u tal-Ukrajna xejn mhu ħajsir, tista' titlob għal xejn. Hekk tgħid il-Bibja? Jew jgħid Alla li f'kwalinkwa ħin tal-istorja fil-Bibja, jekk il-poplu tiegħi jemmen li jiena nisimgħu, u jekk il-poplu tiegħi jifhem li jiena poġġejtu fuq dil-art biex ikun il-vuċi tiegħi għax jien għandi bżonn poplu biex ir-rida tiegħi jsaħħu ssir fuq dil-art u jibdew jaqblu miegħi minflok jaqblu jiġġieldu u jagħtu bejn xulxin. Ħalli eluf jok mhux miljuni kbar terwieħ ma jintilfux u jmorru fl-abbissi tal-infern l-eternità u ħafna nies innoċenti u tfal innoċenti jiġu torturati. U minflok joqogħdu argumentaw jekk hux pre-trib, mid-trib jew post-trib. Imma jfittxu wiċċi, ikollhom qalbhom vera għalija. Mela nsejna l-Bibja tgħid li Alla ma toġbux meta God doesn't love the death of a sinner. Alla ma jħobbx il-mewt tal-bindneb ta'. Kull midneb li jmut mingħajr Kristu qed imur fl-abbissi eterni tal-infern. Kemm tikkonċernakom di? Intom li qegħdin fuq il-YouTube, televiżjoni, Facebook, di tikkonċernak lilek. Basta jiena saved, għax jiena saved. You are saved so that others will be saved. Alla salvani biex oħrajn jiġu salvati, mhux jiena biex noqgħod insaħħan il-patata fuq is-siġġun. Ħanilkom aħwa. Temminu li Alla għadu jitkellem? Għal dawk li taħsbu li Alla huwa mutu, Alla tiegħi mhux mutu. Sfortunatament huwa l-poplu Alla li huwa trux ħafna drabi mhux għax Alla huwa mutu. Ħantikom kliem Alla profetiku li Alla tkellem mal-poplu tiegħu f'Diċembru. Fi żmien li ġej, għejt il-poplu tiegħi di għedtilkom f'Diċembru, fl-aħħar ġimgħa ta' Diċembru. Dak kliem li kliem profetiku li Alla poġġi l-Ispiritu tiegħi permezz tal-Ispiritu Santu. Għejt il-poplu tiegħi jinġabru fi djarhom u jpoġġu djarhom f'ordni.
ineħħu minn bejnhom minn fosthom dak kollu li offendini. Ejjew flimkien fit-talb ta' spiss. Aqsmu it-qarbin. It-qarbnu ta' spiss u għatuni ringrazzjament. Kontinwament itolbu u fakruni fil-patt tiegħi ma'kom. Li jintom ġejtu s-siġillati permezz tad-dem ta' Ibni Ġesu Kristu. Grazzja kbira, great grace and power will come upon those who are obedient. Grazzja kbira u qawwa tiġi fuq daw kollha li jobduni. La tpoġġu xejn li huwa mniġġes quddiem għajnejkom. Itolbu għal ħafna fil-Knisja. Dan qabel ma nqala kollu. Għaliex għax f'Diċembru bdejt l-Ispirtu tiegħi bdejt inħoss li Alla tippreparana għal xi ħaġa dak li ġej. Fl-Ispirtu release jgħid il-kelma wkoll. Itolbu għal leaders tal-gvernijiet li ħafna idin nisimgħu bl-Ingliż. Pray for your government leaders who are under the sway and the pressure of darkness that is arising. This is in December. God is preparing his people in December, last December. I don't know how many Christians listened. Itolbu għal mexxejja tal-gvernijiet tagħkom li ħafna minnhom huma taħt il-pressjoni u taħt l-sway tad-dlamijiet li qed jiżdied fid-dinja. Tamlu l-ebda deċiżjoni bbażata fuq il-biża' jew immexxija mill-biża'. Għax dan ikun dnub għalikom u intom ma tkunux toġbuni f'għajnejja. Bħal Adam u Eva kienu għomja għal dak il-periklu imminenti li kien ġej fuqhom, ħafna fid-dinja, inkluż mill-poplu tiegħi, mhuwiex jaraw x'inhu ġej fuq id-dinja. U għajnejhom m'għadhomx jaraw iktar. Din f'Diċembru aħwa. Meta il-ħażen ikompli jikber u jiżdied, hekk ukoll is-sopranatural jiżdied. F'Diċembru ta' 22 ta' Diċembru qedtulkom dal-kliem. Poġġu fomkom u imlu fomkom bil-fidi. ħafna jitolbu imma ma jemnux dak li jitolbu. Imma jipprovaw jagħmlu jew iġelu l-infushom jemnu. Min fomkom għandu joħroġ kliem san, kliem talla. Il-kelma talla hija fommok bil-fidi u għandha l-istess effett u qawwa bħalma toħroġ minn fommi. Fil-bidu ta' Jannar qedtilkom li l-Ispirtu tal-Mulej fil-bidu ta' Jannar, fit-tieni ġimgħa ta' Jannar, qedtilkom l-Ispirtu tal-Mulej qalli din hija sena ta' gwerra. Ma kelli r-Russja u laqqas l-Amerika u laqqas iċ-Ċina f'moħħi. Meta kont nħabba ċertu affarijiet li bdejt ngħaddi minnhom u bdejt nitlob qed l-Mulej xi tridni nagħmel. Xi tridni? Nagħlaq ħalqi ma nagħmel xejn. Għalli this is a year of war. Għalli fight. A year of war? Dik kienet il-kelma fl-ispirtu tiegħi. Din hija sena ta' gwerra. Imma l-Mulej għalli wkoll u għedtilkom dil-kelma f'Diċembru. Għid il-poplu tiegħi li mħabba l-żmien li deħlin fihom jitolbu u jsumu ħafna. Ma kelli laqqas ħiel fejn ħankunu xarej wara.
Kemm hawn min bħalissa għandu qalbu inklinata biżejjed li jisma' x'qed jgħid il-mulej. Għal Kristjan li qalbu tħabbad bis-sess taħbita tal-missier xejn mu sorpriż. Halleluja. Meta aħna nitolbu, aħna nitkellmu mal-Alla wiċċ b'wiċċ. Fittex il-qalb tal-missier f'kull sitwazzjoni. X'inhi s-sitwazzjoni bħalissa? Is-sitwazzjoni bħalissa Malta. Illum 16 ta' Marzu. Ġimgħa oħra jista' jkun hawn taqliba totali f'pajjiżna. Irrelevanti min jitla. Għax jitla min jitla, sew jekk jibqa' l-istess jew jinbidel xorta ħajkun hawn taqliba. Għax min jekk jibqa' l-istess għal min ma jridux ħajkollu taqliba. Għal jekk ħajinbidel għal min ma jridux jinqaleb ħajkun hemm taqliba. Kemm il-poplu tal-Alla titlob? Halleluja. Fil-problemi tiegħek u tiegħi tagħna bħala poplu tal-Alla issa mhux għalija personali individwali. Fittex l-iskop tal-Alla u itlob il-pjan tal-Alla. F'kull sitwazzjoni Alla għandu pjan ta' redenzjoni. I like that. F'kull sitwazzjoni Alla għandu pjan ta' redenzjoni. In every situation, God has a redemptive purpose. Eża saħwa, dis-sena u kol fil-bidu ta' din is-sena, jokkux fl-axħar ta' s-sena l-għaddiet, għettilkom, l-mulej kien għalli għet il-poplu biex jitqabdu u jitolbu għall-unità. Għall-unità. Xiri tiġib il-mulej, irid iġib fejn hemm l-unità, hemm il-qawwa tal-Alla, hemm il-glorja tal-Alla timmanifesta. Fejn hemm il-firda, number 1, hemm l-għadu. It-tieni hemm il-karnalità. Fl-ewwel Korintin 3, aqra għadi, ħanorilkom di, morru l-ewwel Korintin 3, malaj. Ħon itolbu. L-ewwel, meta ngħidu, millum il-qudiem, meta jiena u inti ngħidu ħan itolbu, jiġifieri aħwa hu postok ejjew nirrilisjaw il-pjan tal-Alla fuq din l-art. Dik tfisser nitolbu fis-saltna. Amen. L-ewwel Korintin 3 ara xi tajt. Min vers 3. Għalix għadkom tgħixu skont il-ġisem. La darba foskom għatem l-lejra u l-ġlid. M'għandkomx forsi tgħixu skont il-ġisem u m'għandkomx ximxu ta' bnedmin meta hemm fostkom min jgħid jinta ta' dak u jinda tal-ieħor. Pawlu, Apollu, Pietru, whatever. Mela fejn hemm id-dużinità, fejn hemm in-nuqqas ta' unità fi Kristu, taf xem? Ruxma ta' nies karnali. U nista' ngħidilkom fuq il-pulpit inkluż. It takes a lot of maturity to stay one. Għal dawk li għandkom żwieġ u għadkom fi żwieġ tagħkom, għandkom ħiel tajjeb. Kuljum għandkom opportunità biex tissaparaw u tiddivorzjaw. Imma x'tifmu l-patt taħdmu għall-unità. Imma ra l-Kristjani u bosta fuq pulpti dak ma jifmuħx. X'ħasra. Il-Knisja għandha risposta u l-Knisja marida.
it-talb huwa l-unika mod jiena u inti naċċessaw il-pjan tal-Alla għal ħajjitna u għad-dinja. Morru fi ktieb tal-Lut. Alla l-missier fejnu? Lut kapitlu 4. Fejn qiegħed Alla l-missier? Fit-tron tas-sema. Amen. U meta inti tmur fuq ismani, meta jiena u inti nitolbu għal bżonnijiet tagħna, laqqas għandek għalfejn titlob iktar minn darba. Kważi laqqas għandek għalfejn titlob. Għaliex? Għax ix-xennaq ħalli qalbek tixxennaq fil-mulej u Alla jagħtik ix-xewqat kollha ta' qalbek. Delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. Għandek xewqa li jennaf tneħħi l-wejt. Għandek xewqa li jkollok dar. Għandek xewqa li jkollok karozza. Għandek xewqa li jkollok job tajjeb. Dawk alla tiġa għallek, dawk ħan iprovdihomlok, għax dawk huwa affarijiet, things. Ma meta titlob ma rridek soqgħod titlobni għal things biss, itlobni biex ir-rida tiegħi jisseħ fuq din l-ar. Issa jekk għandek bżonn, jitlob. Tkellem għal papa jgħidlu pa, għandek bżonn dil ħaġa. U ringrazzjah, nizzi. Mbagħad mulej pa, dedi. Xi trid tara fuq River of Love? Xi trid tara fuq Malta Għawdex f'din is-sena, f'dan ix-xahar ta' elezzjonijiet u wara l-elezzjonijiet? Xi trid tara mulej fuq l-Ewropa? Tidnejlek xi jrid jara? Bla dubju, hawn min spiritwali. Irid jara l-Knisja tqum mir-raqda. Irid jara l-Kristjani jieħdu posthom. Irid jara s-saltnat jew tiġi u tinvadi din id-dinja. Halleluja. Għax meta joktor id-lam, iktar joktor id-dawl u jiddi d-dawl tal-Alla. Halleluja. Għalhekk niġġu għat-talb, għalhekk nitlob jien, iva, imma għalhekk ukoll niġġu bħat-talb bħala Knisja. Fil-Bart, fis-sħana, fix-xemx, fis-kesħa, fid-dlam, għalhekk niġġu għax nemmnu li meta niġġu ħassir bomba esplużjoni spirituali. Alleluja. Il-biraħ smajt testimonjanza. Meta Finland kienet tiġi attakkata mir Russja, smajtu għadik il-testimonjanza? Smajtu għadik il-testimonjanza? Il-Russja kienet tinvadi xi snin ilu, kienet tinvadi il-Finland. Finland. U ovvjament il-Russja kienet tiġa kbira ħafna iktar bħala armata mill-Finland. U l-Finland imma batu xi soldati fuq il-front line u il-Finlandiżi bdew jitolbu. Biex intervjeni l-mulej. U għed mis-soldati fuq il-front line spara u din il-bullet laqtet wieħed mit-trakkiet tar-Russja u laqtitu f'moħħu u miet sobtu. Bum! U rasu ħabtet mal-horn. U għamel da għamel. Daqqa waħda, l-armata ta' Russja marret kollha lura. U għalu ġara. Għaliex ir-Russi kienu ftehmu. Kellhom xi direttiva mill-kapo li jekk taraw li l-affarijiet sejrin ħżiena, dan għalwa jkun is-sinjal biex nirtiraw. U kif semaw l-armata Russa kol marret lura. Imma xwaqfi da? Il-poplu tal-Alla talab tiġi s-saltna tijak u timmanifesta r-realtà u r-rida tijak fuq din l-art. U r-Russi tilfu battalja bullet waħda. Issa nirringrazzja Alla tiġa smajt ħafna testimonjanzi ta' anka mirakli li qed jiġru. Imma I'm sorry, mhux biżejjed. Dawk li ntilfu issa. Biex ħaġibhom lura. Lut 4, vers 16. Daw il-mirakli li għedni kif semmejtilkom issa tal-Russja kontra l-Finlandja. Xej ġdid? Fil-Bibja?
Tiftakru meta fil-ktib ta' l-imħalfin, kapitlu 6 u 7. Gideon. Meta l-anġlu għallu Gideon, ejja, pratikament fi klimi. Aqbat l-armata ta' Izrael, ejja, ħammorru nidġildu kontra l-armati. Għallu li. Għallu jena zaħir, da, jena mina xej, jena man li għasilt. Somma, wara li konvinċieħ, un-bad għallu inaqqas l-armata u jċekkina, u koll. Għallu, l-ewel mandukum minn 30,000 ġabba 3,000 bis, sawa, un-bad, sew, mux kama, t-ġa kontet nibza bi 30,000, faħseb bi 3,000. Imma mżomma, jow 300 nsejt, 300 ġabom, 300, aktar uktar, 300. Alleluja. F'daqqa waħda, xaħat mill-kamp tal-Izrael, maru jċekkja xinu għaddej fil-kamp ta' xinu l-edewa, nsejt xizimu. Mżomma. U l-edewa fil-kamp kellhom ħolma. Xaħat kellu ħolma. U l-ħolma li kellu hija li raw li żewġ xejdu l-om. Żewġ off, għandikun żewġ fiħ waqgħu fil-kamp tagħhom u kollha tħawdu. U da il-kelma tiegħu ġriet u meta waqa' kien hemm xi ħaġa sama xi ħoss jew xi tromba nsejt eżatt tal. Daw itħarbtu, daw itberħu kulħadd konfużi u fid-dlom kulħadd beda jxejjer bl-amment u qatlu kulħadd il-xi. U Israel laqqas refgħu xabla waħda. Għaliex? Għax meta jinvadi Alla tista' ġġib is-superpotenzi kollha tad-dinja għax Alla jagħmilek ara. Dan. Imma believe it or not Alla ma jiġix jekk inti u jiena issa jekk ma tifhimix din mhux studja. Alla ma jiġix jekk kien u int ma nistidnuhx u ma ninvolvuhx. Għaliex Alla irrid lilek titlobni biex irrida tiegħi jsaħħulha. Għaliex ma jaqbadx jagħmilha? Għax Alla ma jagħmel xejn fuq din l-art mingħajr it-talb tal-poplu tiegħu. Amen? Halleluja. Ħanorikom di vers 16, Lut 4. Halleluja. Ħaners u mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja. Mela lejn it-tron tal-grazzja huwa l-Missir. Biex naqilgħu ħniena u nsibu f'waqt tal-grazzja li neħtieġu jew l-għajnuna li aħna neħtieġu. X'inhu l-għajnuna li aħna neħtieġu? Hemm ħafna affarijiet li għandna bżonn f'pajjiżna, ġustizzja, korruzzjoni tiġi mkissra u mikxufa. In-nies Alla jkunu fil-Parlament. Ħallu l-vuċi Alla tkun fil-Parlament. Is-sewwa jirrenja. Il-korruzzjoni tiġi mkissra u waqfa fi żem Ġesu Kristu. Amen. X'irridu fl-Ewropa? Irridu number 1 nixtieq li nara l-Knisja Alla mqajma. U jifqu jiġġieldu u jgħidu dak folat profeta falsu, dak għallim falsu, dak u kulħadd huwa fals barru. Jowi. Għadu attenti qalbi tiegħi. Il-Knisja għandha bżonn tqum għax il-Knisja hija risposta ta' din id-dinja. Mhux Alla risposta, Ġesu x'qal, intom il-melħ tal-art, intom id-dawl tad-dinja. Ovvjament dejjem fi Kristu, mhux ovvja. Mela, believe it or not, jekk jiena u inti ma ħanamlu xejn, which probably ħajkun jew xejn jew limitat ħafna Alla x'jista' jagħmel fl-ħajja tiegħek. Amen. Alleluja. Mela aħna mmorru lejn it-tron tal-grazzja, mmorru l-ewwel Timotju. U ħanibtaw ħnitolbu, mhum bil-wifqa. Ħaniġġieldu. Issa biex it-talb tiegħek ma jaħilx mas-saqaf. Make sure li inti m'għandekx nuqqas ta' maħfra f'qalbek. M'għandekx offenses f'qalbek. M'għandekx grudges f'qalbek. M'għandekx ejra f'qalbek. Amen? U jekk għandek, indem issa. Halleluja. Nitlobkom l-ewwel net isiru suppliki tal-porazzjonijiet u rat il-ħajr ringrazzjament għall-bnedmin kollha. Aslaten għal daw kollha li għandhom xi awtorità
biex nkunu nistgħu ngħaddu ħajja fil-kwiet u fis-slim. Mela Alla ma jridhomx il-gwerer. Fit-tjieba u kif jixraq. Dan huwa tajjeb u joġob il-Alla, mhux il-gwerer. Is-Salvatur tagħna li jrid il-bnedmin kollha jsalvaw u jaslu biex jarfu l-verità. U l-Russja nikkonsagrawha lil Ġesu Kristu l-ħadd iktar. Għax kull fejn nikkonsagraw il xi ħadd ieħor ġabbuh maqjel spiritwali jekk tinnotaw. Għal min irid jinnota. Tafu li kwalinkwa pajjiż li ġie konsagrat mhux lil Ġesu sar pajjiż liberali antikristjan. Antom ma taqbdux ħaġa jew. Le Malta hija ta' Ġesu għax meta ġejt jiena konsagrajta lil Ġesu u għalla żamani. Għax jiena nemmen li once li nitlob għalla żmani. Simple as that. U fuq Ġesu m'hemm ħadd. La ommu la l-kuġina u laqqas it-sija. Ġesu. Amen. Ħanaqralkom skittur oħra. Ħalli naraw ħanarta minnu jiġri. Morru Mattew. Amen. Ġesu hekk għalinna morru konsagraw il-pajjiżkom il-lommi. Mela għalfejn jagħmlu dawn l-ħmerijiet. Morru waraw il-pajjiżi li konsagraw hekk. Sar minnhom dak il-pajjiż, ibdew semmuli. Il-Messiku. L-Italja. Spanja. Lussu, spiritualment. Lussu. Ara vera ċertu nies ma jridux jaraw. Mhux ma jarawx, ma jridux jaraw. U min ma jridx jaraw ma tmux sarieħ. Mhux denju tal-verità. Amen. Ġesu għalhekk min ifittex isiba l-verità. Mattew 18 tgħidlek. Skrittura suppost nafuha bl-amment, għajna magħluqin u qegħdin. Tassew 18. Tassew ngħidilkom kull ma torbtu fuq din l-art ikun marbut fis-sema. U kull ma tħollu fuq din l-art ikun maħlul fis-sema. Ngħidilkom ukoll li jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom, ngħidilkom ukoll jien ngħidilkom Ġesu Kristu. Jekk tnejn minnkom, tnejn biss, imma tjaqblu. Fuq din l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa Missieri u fis-mewit jagħtihom. Temnu għadi, aħna nemnu għadi, din jiena demmen li Alla jismani. Nemmen li meta nitlob fi qbil, ir-rida tiegħu isseħħu ssir. Imma kif passer dik mhux affarijiet tiegħek u laqqas tiegħi. Jien għamilt il-parti tiegħi u nemmen li Alla ħajamel il-parti tiegħu fosto. Amen. Halleluja. Gloria al Mulej. Itolbu fl-Ispirtu issa stess. Start praying in the Holy Ghost. Grazzi Spiritu Qaddis. Isimgħu din l-iskrittura waqt li titolbu fl-Ispirtu isimgħuha. Ġwanni 16. Vers 23, kattolċi, protestanti, ortodossi, evangeliċi, pentekostali, karizmatiċi, isimgħuha sew xtajt il-kelma, mhux taħseb intu xi tħoss il-ħass. 23. F'dak il-jum xejn ma tistaqsuni. Għax tassew ngħidilkom, kull ma titolbu lill-missieri f'ismi jagħtihulkom. Sa issa ma tlabtu xejn f'ismi. Itolbu u taqilgħu biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan qedtulkom bit-tixbiħat. Għad tasal sija meta ma nitkellimx iktar bit-tixbiħat. Imma bil-miftuħ inħabbrilkom dwar il-missier. Dakinhar intom titolbu f'ismi. U ma ngħidilkomx li jiena nitlob il-missier għalikom. Għax il-missier stess iħobkom. Billi jintom ħabbejtu lili u għemmintu li jien ġejt minn Alla. Iġviri Ġesu qed jgħidlek meta intom għandkom lili u intom qed tirrepreżentaw lili, meta titolbu intom u nitlob jien l-istess. Għax bħal meta nitlob jien u nitlob int għal qudiem Alla l-missier l-istess ħaġa. Halleluja!
Pastor itlob għalija inti għax nemmen liktar jisimek lilek. Twilet meġdejt u jibda jisimek. Amen. Hallelujah, let's pray. Għaldaw kolla li intom fuq YouTube, morru għarblu, ġasma dal-messagġ. Għamillu like, ix-xarjaħ, mal-kattolċi, mal-evangeliċi, mal-karismatiċi, ix-xarjaħ. Ħalli naraw il-qawwa talla tinvad il-pajjiżna l-parlament, il-prim ministru, l-kapijiet kollha tal-partiti kollha. Halleluja, ħalli nara, ħalli nejxu ħajja fis-slim u fil-għena, u fil-paċi, u fil-prosperità vera, mhux prosperità mdemmija bid-demm innoċenti. Halleluja. Jekk inti llum qed tagħda l-messaġġ u tixtieq tagħti ħajtek i Kristu jaqbel lilek. Għax jekk ma tagħtix ħajtek i Kristu, ser dritt l-infern. U jekk tagħti ħajtek i Kristu ma tmurx fil-abbis tal-infern ngħid talba waraj issa stess minn qalbek. Għax jekk inti qatt m'għamilta għadu laqqas jaf laqqas għandu lebda obbligu Alla jisma' talbek. Imma jekk inti ta' Kristu Alla għallek jekk meta titlob inti daqs kieku jitlob Ġesu. Għaddi talba waraj jgħidlu mis-siqadis. Grazzi ta' jibbunek Ġesu. Nemmen b'qalbi kollha li Ġesu għalli ben tal-ħaj li metalija fuq is-salib. Ħa posti fuq is-salib. ħadnu b'tiegħi fuq is-salib. ħal-mar tiegħi fuq is-salib. Ġesu, kun inti s-sit u s-salvatur ta' ħajti. Millum il-qoddim rrit nagħmel ir-rieda tiegħek fil-ħajja tiegħi. Mhux iktar dak li rrid jien mulej, imma dak li trid inti seħħu jsir fil-ħajja tiegħi. Millum il-qoddim mulej, inti sidi u inti s-salvatur tiegħi. Jiena tiegħek Ġesu. Nubieti huma maħfura. Min qalbi kol naħfel il-kull min weġġani u mulejni tolbok issa sess imlini bl-Ispirtu Santu u għatini ġuħ u għacċalik. Irċivi glorja u tifħir missir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inda dik talba minn qalbek għal l-ewwel darba inti salvat, maħfur, immulet minn ġdid, nubitek maħfura u ismek miktub fil-ktib tal-ħajja. Ibda qra l-Bibja. Tkellem mal-mulej fit-talb u għajja x-xira, kummana kull nar tarba u nar tasif fil-7 fil-enerġija, għawnek ġewa River of Love u kull nar taħat fil-ħodu fil-10. Il-pija, God bless you. Issa kif naqtaw minn fuq l-YouTube u l-internet, mur itlob, mur tkellem mal-mulej. Halleluja, itlob għal-pajizek, itlob għalik, itlob għal-familtek. Il-mulej jisimek, ibda ringrazzja l-mulej li l-lum salvak.